Diffiċli wieħed jifhem u jemmen li dan it-tip ta' ħruxija u aġir atroċi għad fadal posthom fid-dinja tal-lum u b'mod partikolari ġewwa l-Ewropa. L-impatt fuq il-komunità globali huwa wieħed serju. Qegħdin naraw tibdil drastiku fil-prezzijiet tal-prodotti essenzjali, fil-prezzijiet tal-importazzjoni, tal-ġar tal-merkanzija, tal-enerġija, kif ukoll fir-rotot tat-trasport internazzjonali li aħna bħala gżira tant niddependu u inserħu fuqhom. Però mhux biss żidiet fil-prezzijiet, imma anki inċertezzi fil-provvisti. Kien dan il-messaġġ li wassal il-President ta' Malta George Vella f'reazzjoni għall gwerra li għaddejja bħalissa fl-Ukrajna u li ġabet fix-xejn il-paċi fl-Ewropa, minkejja l-ħidma ta' snin twal li saret mill-Unjoni Ewropea wara t-tieni gwerra dinjija. Meta kien qed jindirizza ċerimonja ta' unuri li nataw fil-Verdala, George Vella qal li jekk kif id-dinja bdiet tieħu daqsxejn ir-ruħ mill-effetti tal-pandemija li ħarbtet ħajjitna, issa fuq livell internazzjonali qed nerġgħu naraw sfidi akbar fid-daw tal-invażjoni Russa li bdiet fis-26 ta' Frar li għadda. Gwerra li qed tħalli effetti qawwija fuq livell umanitarju e kif mijiet ta' persuni innoċenti qed jitilfu ħajjithom intortament. Iżda mhux biss, anke l-kummerċ u t-turiżmu qed ikunu affettwati mhux ftit, effetti li qed jolqtu l-kwalità ta' ħajja mhux biss taċ-ċittadini li jinsabu f'nofs din il-gwerra, iżda wkoll taċ-ċittadini Ewropej l-oħra. Fil-fatt, wieħed jista' jinnota tibdil drastiku fil-prezzijiet tal-prodotti essenzjali, prezzijiet tal-importazzjoni u prezzijiet tal-enerġija fost oħrajn li bħala gżira żgħira tant niddependu nserħu fuqhom.